Bonġu, kif issa jibdew jarħu naqra restrizzjonijiet kif kollha nafu, insomma, appell minn għandi huwa li xorta żommu d-distanza. Però minn xiex mhux mill-virus għax dak min jaf kemm spajtu issa ormai, imma li nżommu d-distanza minn numru ta' affarijiet u numru ta' nies, fl-ima sens. Mela pereżempju, naħseb din hija l-opportunità illi hekk kif inna ma niltaqgħu ma' ċertu nies illi forsi ħanuża l-kelma ma kienux taqsek qed jgħinuna fil-ħajja tagħna, jien naf, forsi kienu ta' influenza ħażina. B'kull rispett kollu lejhom ta' ġifieri, forsi bl-ebda disrispett, imma forsi jekk inti imdorri u imdorrija tkun ma' ftit ħbieb illi daw jekk ma tieħux pizza magħhom pereżempju jieħdu għalihom. Jekk kull weekend ma toħorġux tixorbu fi żmien li kienu l-barijiet miftuħin pereżempju u n-night clubs jieħdu għalihom. Naħseb huwa l-opportunità illi inti tajt mela issa, illi forsi ilna ma nagħmlu dawn l-affarijiet, issa l-opportunità ta' bidu ġdid kif jgħidu. Ħanitolbok iżżomm anke distanza minn nies illi ma jagħmlulekx il-kuraġġ, illi jekk pereżempju tgħidilhom ħanivvinta ta' jiena ħanibda triq tiegħi biex inkun aktar fit. Int mur ġejbek inti tagħmel jumej u taqta' qalbek issa tara. Tajjeb, dawk it-tip ta' nies illi flok ma jgħinuk jippruvaw isabtuk. Dawk kelli minnhom ukoll, issa jista' jkun again illi jgħidu ilek b'xajta, però kif ngħidu dejjem hemm ċajt u ċajt. Ġifieri min tara li anke inti minn ġewwa jaqtalek iktar qalbek milli qed jgħinek żomm id-distanza miegħu anke la jkun hemm issa restrizzjonijiet li nerħuhom aktar. Ħanitolbok iżomm id-distanza wkoll kemm jista' jkun minn affarijiet negattivi anke fuq it-television. Speċjalment barra minn Malta jeżistu stazzjonijiet sħaħ ta' news il-ħin kollu jbellawlhom ibellaw il-kulħadd l-aġenda tagħhom biss. Dejjem l-istess diska. Skont li ma partit huma, skont li ma reliġjon huma, insomma bla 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 bla. U fuq l-news taf iktar minni inti, illi kull ma ħadd isma' x'għamel ħażin dak, x'għamel ħażin ieħor, x'għamel ħażin ieħor, x'għamel ħażin ieħor, imbagħad tisma' naqra x'għamel tajjeb ma' min iżommu huma u nerġgħu. Dak miet hemm u dak qatel hemm u dak sploda hemm u dan istess kantalina. Il-moħħ iktar ma jisma' dejjem l-istess diska, aktar ħajibda jgħid il-laħwa d-dinja kemm ħażina, kemm negattiva. U ma nafx inti ma jinġrat li miljon darba illi meta nisma' xi ħaġa hekk wara bil-kemm ikolli update inqummi fuq is-sofan. Kważi tgħid thank God li qiegħed fuq das-sofan u m'iniex f'dak il-ġen kollu ta' dan il-news kollha li qed nisma' m'iniex f'nofs dik il-bomba, m'iniex f'nofs dak il-qtil, eċċetera. Ġifieri dik ħajtik perspettiva anke tal-ħajja li ħabba fiha inti mhux se jkollok il-kuraġġ, determinazzjoni illi anka tiġri wara l-ħolmiet u xewqat tiegħek insomma. Allura n-negattività ibqa' żomm id-distanza minnha speċjalment fuq it-television, social media dal-aħħar taf intih li virus ma narawx u ħajbqa' jitlalek ta' ġifieri fuq il-Facebook ħatibqa' tara min ħajkummenta fuq il-virus. Imma kemm jista' jkun anke meta inti tfittixhomx aktar ħalli dak il-moħħ kemm jista' jkun intuħ naqra break. Issa, ħanitolbok anke iżżomm id-distanza minn postijiet illi taf li huma ta' tentazzjoni. Bir-rispett kollu, speċjalment ċertu postijiet chains kbar barranin, tajjeb. Ta' falli ma qed ngħidlek m'għandix għalfejn noqgħod nispjega bl-eżatt. Jekk anke tieħu tieħu selid, l-ambjent tagħhom, ir-rieħa, is-setup tagħhom ħajkun qiegħed apposta biex iħajrek ħalli inti tieħu aktar ikel u normalment għax l-istil tal-ikel tagħhom mhux the best, ħajpruvaw waqqgħu għal-junk food. Mela, jekk xejn huwa iż-żmien importanti fl-opinjoni tiegħi għall-inqas illi nżommu distanza minn dawn iċ-chains il-kbar u nissapportjaw il-lokal. Mela, min jaf kemm hawn bdiewa, min jaf kemm hawn chefs, waiters illi daw riċentament kienu letteralment bla xogħol u kull min imiss mar-restaurants u kull min imiss mal-affarijiet tal-ikel illi jew ma kellhom xogħol ta' xejn jew bin-naqra delivery taf inti ma tantx ġaħġuha ħafna. Ġifieri la jekk il-bambini rid anke r-restaurants ikunu miftuħa ħanappellalek mhux biss għal saħħtek normalment għax ir-restaurants Maltin ħajkollhom aktar għażla, imma anke għal fatt li rridu nissapportjaw iwa bħala poplu rridu nuru l-appoġġ tagħna lil min iservi varjetà ta' ikel mhux minn qisu kważi jorbtok biex tikol l-imbarazz illi nafu li fit-tul ta' żmien, speċjalment ħajamillek ħafna ħsara. U nafu ta' ġifieri għax ara kemm nisimgħu bil-virus u mhux virus. Imutu 900 fis-sena, ġifieri problemi tal-qalb nafu minn xi jiġu minn nuqqas ta' ċaqliq, jiġu mill-fatt li bniedem dejjem jew regolari għażel ikel li ma jgħinux, junk food, affarijiet li jħaxnu, affarijiet li kkawżaw problemi fl-arterji, fil-vini, fil-qalb u dawn l-affarijiet kollha. 900 fis-sena dak.
Malta biss, ġifieri, mhux affarijiet taċċajt. Smajna wkoll illi mill-ewwel 57 illi mietu għaw Malta bil-Covid, ħafna minnhom il-problema laqtithom fil-cardiovascular system jgħidula, ġifieri problemi ta' qalb, ta' arterji, ta' vini u affarijiet hekk, ġifieri. Again, rajna, erġajna kemm il-qalb hija importanti. Issa, ħanitolbok anke żomm id-distanza minn nies illi huma mhux tal-li pereżempju ma jaqblux miegħek, imma tal-li kull darba jridu jikkritikaw. Basta qed li ħadd tagħmel id-dieta, iż-żebbuġ taf kemm iħaxxen, umur lem. Mela dawk in-nies mhux tal-li ma jappoġġjawx, tal-li li maqdruk ma kull nofs balli tagħmel prova żomm id-distanza magħhom kemm jista' jkun. Issa tajdi daw jista' jkunu f'tal-familja. Again, bir-rispett kollu. Il-limita kemm tqatta' ħin magħhom xorta. Inti għal dejjem tkun f'influwenza tajba. F'influwenza ta' nies li tixtieq tkun bħalhom. Din importanti nsemmu. Illi n-nies importanti li l-aktar li tqatta' ħin kemm jista' jkun, issa ovvjament jekk inti xogħol ma tistax tagħżel eżatt min jaħdem miegħek, il-kollegi jażilhom il-boss normalment, imma żomma. Imma importanti illi fejn għandek l-għażla tqatta' l-aktar ħin ma' dawk in-nies l-aktar tixtieq li tkun bħalhom. Jew l-aktar li tixtieq illi tirett ċertu traits, ċertu drawiet minn tagħhom. Iġifieri jekk xejn dan huwa żmien illi kif hawn min qed jgħid nerġgħu nibdew mill-bidu. Issa l-importanti nibdew mill-bidu fuq saqajn iktar sodi, fuq bażi iktar sod, ħalli dak l-iżbalji li għamilna fil-passat nitalmu minnu, ħalli l-qudiem inħossuna, nidru u anke s-saħħa tagħna tkun aħjar. Parentesi żgħira tal-aħħar għal dawk il-ħafna li saqsuni jekk nhar it-tnejn u x'ħeġgħu jiftħu l-istudios u l-gyms. Le, sfortunatament f'dal pajjiż mhux tal-li ma nitqisux bħala essenzjali, kif aħna nemmnu li aħna essenzjali għax l-exercise organizzat ħajjejn il dak li jkun illi meta inti qiegħed f'ambjent ma' nies oħrajn hemm dak is-sens ta' komunità, mela għal daqstant wieħed ħajjagħmel kuraġġ il ħadd ieħor. Persuna meta hemm coach li qed tgħidlu x'ħajjagħmel u kif jagħmel l-exercises. Number 1 ħajnaqqas ir-riskju li jweġġa' u number 2 ħajasal ir-riżultati aktar malajr. Għax il-coach qed jurih x'għandu jagħmel, kif l-aħjar jagħmilha, jispjegalu, eċetera, eċetera. Number 3 l-ambjent. Nafu illi studios u gyms ikunu attrezzati biex mill-exercise joħroġ l-aħjar benefiċċju. Mela għandek l-ACs, eżempju l-fannijiet, għandek numru ta' weights. L-ambjent qiegħed hemmhekk apposta biex dak li jkun jieħu l-aħjar riżultat mill-exercise. Hemm ħafna vantaġġi oħrajn, ġifieri nista' nibqa' sejjer hekk. Però sfortunatament mhux tal-li maħniex essenzjali minkejja it-terapija, minkejja l-iżvok, minkejja il-ġid fis-saħħa, minkejja anka ir-riskju inqas li wieħed jaqbdu l-Covid u riskju ħafna inqas li wieħed imut bil-Covid meta jagħmel l-eżerċizzju regolari, minkejja kollox mhux tal-li maħniex meqjusin essenzjali, tal-li laqqas mhux essenzjali. Jiġifieri qatt tidħoloq kategorija għalina illi nitħaqta ġifieri b'mument hija xi ħaġa indeskrivibbli ġifieri, però nibqgħu nagħmlu kemm jista' jkun l-effort tagħna, nibqgħu nirrepetu l-istess affarijiet, avvolja dawn l-affarijiet kważi kulħadd jafhom biex is-sens komun jerbaħ. Imma biex niġi lura għall-punt, le, minn nhar it-tnejn 26 ta' April l-istudios u l-gyms u kwalunkwe sport u exercise organizzat avolja jkun hemm id-distanza mhuwiex permessibbli. Jiġifieri deka biex anka minn saqsini ikun jaf ukoll. Jiena ħaniqafaw nawguralkom il-weekend tajjeb kif qedtilkom fil-video għal min ma laħqux mill-bidu. Żommu d-distanza, però żommu d-distanza mhux dwar il-virus qed nitkellem jiena. Ħażommu d-distanza minn ċertu nies u minn ċertu affarijiet. Jekk ma lħaqtux il-video mill-bidu, ħanitlobkom it-tuħnaqat twila għax nemmen li ħajjenkom minn issa l-qudiem. Saħħa!